ħafna enerġija sabiex inħarsu l-qoddim u nkomplu nagħtu futur sabiħ lil dan il-pajjiż. Sinjuri, din hija t-tieni attività tal-massa kbira illi għandna din il-kampanja elettorali u nħarsu l-qoddim għaliex il-ġimgħa li ġejja ser inkunu fost il-Beltin fi Pjazza Tritoni. Nagħtu bidu għal din l-attività b'diskors minn persuna li jiena personalment nammira għaliex għandu prinċipji sodi ħafna. Huwa tifel li għal ħafna snin immilita fil-Partit Laburista, ħadem diversi xogħlijiet barra minn Malta, f'pajjiżna wkoll għal numru ta' xhur u snin kien il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista. Illum huwa l-editur tal-gazzetta bl-Ingliż tal-Partit Laburista, The Journal.mt. Sinjuri, nistidinkom sabiex tagħtu applaws u tilqgħu miegħi lil Dr. Randolph De Battista. Għanna f'dan il-padiljon. Dal-għodu xinqomt għat naħseb ftit u staqsejt li l-nifsi imma jien għalfej qiegħataw. X'jiġel ninqum kull filgħodu u nirsisti għal dal-moviment. It-tweġiba hija sempliċi. Jien qiegħataw għax irrid ngħix f'pajjiż li ma jiġġudikakx skont dak li int jew lil min tħobb. Jien qiegħataw għax irrid ngħix f'pajjiż b'aktar spazji ħodor miftuħa li nkun nista' ngawdi mal-familja tiegħi. Għalfejn qiegħataw? Qiegħataw għax irrid ngħix f'pajjiż li jgħannaq u jgħin lil min jixtieq isir ġenitur. U mhux f'pajjiż li jinsulenthom. Jien qiegħataw għax irid ngħix f'pajjiż li lil persuni b'diżabilità jgħinhom biex jgħixu ħajja aktar indipendenti. Qiegħataw għax irrid illi ngħix f'pajjiż illi min għandu tul baxx jista' jaspira li jimxi l quddiem u li jsib gvern illi jgħinu mhux li jfixklu. Għax naf xiġifieri li titrabba f'familja bidħul baxx. U kieku kelli nsaqsikom wieħed waħda xi tfisser għalikom li tkunu Maltin? X'inhi dik il-karatteristika waħda tal-Maltin? X'inhi dik ix-xi ħaġa li t-turisti isemmu dwar Malta? Aħsbu ftit. Ħirġin minn pandemija. Pandemija li poġġiet lil kulħadd fl-istess ilma. Pandemija li ma ħarset lejn wiċċ ħadd. Il-kbir, iż-żgħir, is-sinjur, il-fqir, kulħadd għadda mill-istess esperjenza. Imma minn din l-esperjenza sewda ħarġet karatteristika waħda tagħna l-Maltin. Il-karatteristika li ngħinu u nieħdu ħsieb lil xulxin. Fi żmien meta kulħadd kien għaddej minn sfidi personali, xorta sibna l-ħin biex niċċekkjaw fuq xulxin. Sibna l-ħin li nċemplu lil ġar tagħna biex naraw jekk għandux bżonn xi ħaġa. Naqbdu l-mobile u nżommu kumpanija lil xi ħadd li kien maqful waħdu fil-kwarantina. Il-karatteristika li nuru kompassjoni għal xulxin. Fix-xhur li għaddew u rejna li aħna l-Maltin jimpurtana minn xulxin. We care.
U din hija s-soċjetà li rrid nibqa' ngħix fiha jien. Għalhekk jagħtaw illum. Għax nemmen li l-flus mhumiex kollox. Il-flus ma jagħmlux lill-bniedem. Il-bniedem huwa mfassal skont l-esperjenzi li għaddi minnhom. Skont kif jitratta lil ħaddieħor u skont jekk jgħinx lil min ikollu bżonn daqqatit. Għax għejdu li intom, x'sensazzjoni jisbaħ hemm minn dak li tħoss meta tgħin lil ħaddieħor u dak li jiddistingwina lilna għalhekk jagħtaw jien. Għaliex għal dal-moviment ma tagħmilx differenza minn fejn tkun ġej jew il-kulur tal-ġilda tiegħek. Għal dal-moviment ma tagħmilx differenza lil min ivvutajt fl-aħħar elezzjoni ġenerali jew jekk ivvutajtx. Għal dal-moviment m'hemmx Malta tal-ħomor u Malta tal-blu. Għal dal-moviment m'hemmx Malta tan-naħa t'isfel ta' Malta u Malta tan-naħa ta' fuq ta' Malta. Għal dal-moviment m'hemmx Malta tas-sinjuri u Malta tal-kumplament. Għal dal-moviment Malta hija waħda sħiħa, Malta flimkien. Melejja ma nħallux il-min jipprova jifridna. Issa jiena nifhem lil dawk li huma xettiċi. Nifhem lil min weġġa. Nifhem min hu mweġġa bi-żbalji li saru u b'xi nuqqasijiet. Għax iva saru żbalji. U li tammetti li żbaljajt mhijiex ġufija. Jien nifhem lil min għandu apatija. Għaliex ħafna drabi l-apatija tiġi minn nies li huma l-aktar li għandhom passjoni u jkunu diżappuntati dwar dik il-ħaġa. Imma l-messaġġ tiegħi lil dawn in-nies huwa wieħed. Jekk għandkom l-istess passjoni biex tbidlu l-affarijiet, jekk intom xellugin, jekk intom soċjalisti, jekk intom progressivi, jekk intom liberali, mela ersqu lejn dan il-moviment. Xamru l-kmiem kif għamilt jien, għax għandna bżonnkom f'dan il-moviment. Għandna bżonnkom biex inkomplu nikkonvinċu lill-partit u lill-pajjiż li għandna bżonn inkomplu inġibu il-bidla. Għax ma nistgħux inċedu quddiem dawk in-nies li jridu jwaqfu l-progress f'pajjiżna. Fejn huma dawk li jemmnu li qatt jonqosna ħafna x'inbidlu? Min hawn appellalkom li nibqgħu sikta mhijiex is-soluzzjoni, li noqogħdu d-dar mhijiex is-soluzzjoni, li nirriskjaw, li nitilfu dak li ksibna mhijiex is-soluzzjoni. Għaliex is-soluzzjoni hi li ninaqdu flimkien u naħdmu għal progress. Għaliex il-bidla jista' jġiba biss dan il-moviment. Moviment li ġab ħafna tibdiliet imma tfadallu ħafna xi jbiddel. Imma fuq kollox tafu għal xi jagħtaw jien. Waqt il-konferenza ġenerali ta' 4 snin ilu tkellimt dwar il-bżonn li nkunu verżjoni aħjar tagħna nfusna. Għaliex ir-responsabbiltà tagħna hekk titlob li nkunu kritiċi tagħna nfusna, speċjalment quddiem oppożizzjoni daqshekk dgħajfa. Samt magħkom ix-xewqa illi kif minkejja it-tajjeb kollu li kien għamel Partit Laburista, kien hemm fejn ħassejt illi stajna nagħmlu aktar affarijiet u affarijiet aħjar. Illum qiegħataw għax b'wiċċi minn quddiem nista' ngħid illi nemmen illi Robert Tabela qed jirnexxielu jagħmilna verżjoni aħjar tagħna nfusna. Għax arafna t-tajjeb u s-sodajnieh u konna umli biżżejjed biex nirriformaw fejn kien meħtieġ. Imma ma taħsbux li qiegħataw biex ngħidilkom li wasalna. Jien qiegħataw biex ngħidilkom kemm fadlinna x'nagħmlu.
Għax qudiem ix-xettiċiżmu irridu nofru t-tama. Tama lil dawk iż-żgħażagħ li qed ifittxu l-ewwel dar ħalli jkunu jistgħu jrabbu il-familja tagħhom. Tama lil dawk l-anzjani li jridu jgħixu b'serħan il-moħħ wara li tant taw lil dal-pajjiż. Tama lil dak iż-żagħżugħ li jixtieq jara riformi elettorali għal pajjiż iktar miftuħ. Tama lil ġenituri ta' tfal intersex u tfal trans illi jixtiequ li wliedhom jitrabbew f'pajjiż illi jilqagħhom b'imħabba. Iva, tama lin-nisa għad-drittijiet sesswali u riproduttivi tagħhom. Irridu nofru tama wkoll lil dawk li huma nkwetati bl-effetti koroħ tat-tibdil fil-klima. Għaliex ħbieb, dan huwa l-moviment tat-tama. Mela jekk bħali temnu li wettaqna ħafna, imma li fadlinna ħafna x'inwettqu fis-26 ta' Marzu li ġej, għamlu dak il-pass u kunu parti minn dan il-moviment. Kunu parti minn Team Malta. Kunu parti minn Malta flimkien. Grazzi minn qalbi, Dr. Randolph De Battista. U qed nieħu gost nara li Team Malta hawnhekk fuq quddiem mod partikolari li b'deputati kollha li qegħdin jaħdmu ħafna u ħafna matul dawn l-aħħar jiem u sigħat. U nistidinkom ukoll sabiex nhar il-ġimgħa illi ġej il-Partit Laburista ser ikun qed jippreżenta uffiċjalment il-programm elettorali għall-elezzjoni ġenerali f'dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt Valletta. Nhar il-ġimgħa li ġej. Fakkarkom ukoll li llum għaddejjin maratona ġbir ta' fondi sal-11 tal-lejla u allura inħeġġeġ il-dawk li qed iseguna mid-dar, il-dawk li qed jarawna mit-televiżjoni tagħhom, il-paġna tal-Partit Laburista u anka dawk li qegħdin hawnhekk sabiex jingħaqdu magħna u jagħtu l-għajnuna lill-Partit Laburista sabiex inkomplu għaddejjin din il-kampanja tantu tant pożittiva u b'saħħitha. Wasal mument sabiħ ieħor f'din l-attività. Il-mument li it-tim kreattiv tal-Partit Laburista jista' jpoġġi bil-qiegħda, jirrilassa u jħossu gburi. Għaliex hekk matul din il-ġimgħa iddeċidejna li nagħmlu kanzunetta verżjoni differenti ma li għandna sabiex tkun parti mill-kampanja. U meta jkollok tim kreattiv u bravu, ix-xogħol isir malajr, ix-xogħol isir tajjeb u x-xogħol ser tkunu qed tgawduh intom f'din is-sala għall-ewwel darba llum. Din hija t-tema bil-Malti, Malta flimkien ta' tuħaj waqt din il-kampanja elettorali. Naraw il-video b'mod esklusiv. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ bżieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem.
Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Malta flimkien, ċabċipa kbira lit-tim kreattiv tal-Partit Laburista, din għalikom. Sinjuri, wasal il-moment sabiex nilqaw fostna fil-patiljon ta' Kordin. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela. L-Prim Ministru ta' pajjiżna flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lidia Abela. Sinjuri, il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awxin kollha, Dr. Robert Abela. Jinsab fostna hawnhekk f'din it-tieni attività tal-massa kbira li qegħdin norganizzaw kull nhar ta' Ħadd. Grazzi lil Maltin u l-Awxin li tant qegħdin jagħtu rispons sabiħ għal din il-kampanja elettorali li flimkien qegħdin nesperjenzaw għaż-żgħażagħ, għall-familji, għall-anzjani, għall-Maltin u l-Awxin kollha wara Prim Ministru wieħed, Tim Malta, Tim Robert Abela. Spinning out of control. You can find someone around you to bring you out of the cold. But you don't ever have to hide what you really feel inside. So put 'em up tonight. We can walk together with our hands up in the sky. So put 'em
Malta u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela fl-imkien mal-mara tiegħu Lydia Abela. We can walk together with our hands up in the sky. So put 'em up tonight. We can come together, we won't give up on the fight. So put 'em up tonight. We can walk together with our hands up in the sky. So put 'em up tonight. We can come together, we won't give up on the fight. So put 'em up. Grazzi, raħal ġdid. Il-futur se nidħlu għalih fiduċja, b'ottimizmu u b'realizmu. Fiduċja li bħala pajjiż nistgħu niksbu aktar. Ottimisti li l-familji tagħna se jgawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar. Realizmu ta' poplu li jaf li ħireġ minn pandemija f'dinja li tibqa' toffri sfidi li mhumiex żgħar. Il-pandemija kienet l-akbar kriżi mit-tieni gwerra dinjija law. Dwar din m'hemm ebda diskussjoni. Fl-istess ħin imbagħad fuq l-adba tal-Ewropa għaddejja gwerra illi qed terġa' tdaħħal instabilità kemm fil-kontinent tagħna u kif ukoll madwar id-dinja. Gwerra li lilna tħassibna mhux biss bħala politiċi illi rridu nieħdu d-deċiżjonijiet, iżda wkoll bħala bnedmin. Aħna forza politika illi dejjem emnet fil-paċi. Dak illi qed jiġri fl-Ukrajna ifakkarna fl-ar illi jista' jagħmel il-bniedem. U għalhekk bħala poplu irridu nibqgħu nibagħtu messaġġ b'saħħtu favur il-poplu Ukren. Dak tagħna huwa pajjiż illi għalkemm vera ċkejken il-valuri tiegħu iżda dejjem poġġihom fuq in-naħa tajba, speċjalment f'kunflitti fejn dejjem konna u għadna u nibqgħu pajjiż li joss in-newtralità. Li joss in-newtralità sabiex jibqa' jseddaq il-paċi. M'hemmx dubju li l-akbar inkwieta lina l-koll huma x-xeni taqsim mill-qalb illi qegħdin naraw ta' kuljum. Iżda mbagħad meta nżurkom fid-djar tagħkom tkellmuni wkoll dwar l-impatt li dan jista' jkollu fuq pajjiżna. L-instabbilità madwarna qed twassal għal kwistjonijiet illi jolqtuna l-koll. Semmi l-prezz tal-enerġija, insemmi l-prezz tal-ikel, kif ukoll kif se jiġi effettwat in-negozju. Huma wkoll dawn iċ-ċirkostanzi illi ġeluna nifhmu aħjar x'piż għandhom id-deċiżjonijiet li rridu nieħdu flimkien. Kif tmexxija ta' pajjiż ma tistax tittieħed for granted. Għalhekk, f'mumenti oħra ta' instabilità d-dinja, dan il-pajjiż jistħoqlu jażel stabbilità. Fejn it-tmexxija tal-pajjiż tieħu deċiżjonijiet b'saħħithom biex il-maltemp nilqgħu għalih. Bħalma diġà qed nagħmlu billi nżommu il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. L-aħħar sentejn, ħbib tiegħi huma prova
ta' kemm f'dan il-mument jeħtieġ li dan il-partit jibqa' jmexxi lil pajjiżna. Kien eżatt bħala għada sentejn ilu meta pajjiżna kien affaċċja l-ewwel każ tal-COVID. Kien mument ieħor bħal dak li qed ngħixu llum fejn kulħadd kien quddiem it-televiżjoni tiegħu isegwi l-istazzjonijiet barranin. Konna din naraw l-effetti f'pajjiżi anzi ġirien tagħna. Soldati jgħinu l-infermiera, kadavri fil-kuriduri tal-isptarijiet, kadavri fit-trakkijiet tal-militar. Konna lesti biex iseħħlar. U quddiem dil-biża', quddiem l-effetti illi se tħalli l-pandemija. Arafna il-prioritajiet it-tajbin, is-saħħa u l-għajxien tan-nies fuq quddiem. U konna fost l-aqwa popli illi ġilidna l-pandemija. Da ma ngħidux jien biss, jgħiduh l-esperti. L-esperti Maltin li tant aħna kburin bihom, iżda wkoll dawk internazzjonali. Sa dil-ġimgħa stess kellna magħna id-direttur reġjonali għall-Ewropa tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa li qalilna illi pajjiżna kien champion kif iġġielet il-pandemija. Il-frontliners tagħna kollha tagħna kienu u jibqgħu iċ-champions. Intom kontu champions bil-kooperazzjoni tagħkom, in-negozji u l-ħaddiema tagħna li tant żammew sodi kienu iċ-champions. Dan huwa r-riżultat meta Malta taħdem flimkien. Iżda fil-waqt li aħna konna din nagħmlu dan kollu, sibna qudiemna oppożizzjoni li użat il-pandemija bħala ballun politiku. Qalulna, ftakru x'kienu qalulna, ġri tgħaddi l-pandemija biex immorru għall-elezzjoni. Minflok aħna konna din ngħidu iġri tgħaddi l-pandemija ħalli l-Maltin ikunu jaħdmu u jgawdu aktar, ikunu jistgħu jkomplu bil-ħajja tagħhom. Tinsew qatt kemm ħadu gost bid-deni, kemm kull darba kienu lesti biex imorru kontra l-pariri ta' min jifhem. Basta jfixklu. Mhux lili iżda l-kulħadd. Fl-aktar mument li l-pajjiż kellu jkun maqut, infirdu huma, bidlu saħansitra l-kaptan tagħhom f'nofs mal-tempata u provaw jifirdu pajjiż ukoll. Iżda ma ħallejnihomx u ma ntkomx tħalluhom għaż-żmien li ġej. Il-persuni li ħolqu l-instabilità fil-Partit Nazzjonalista fl-ar kriżi fid-dinja u li poġġew lil kap tal-oppożizzjoni tagħhom fuq is-siġġu jekk jiġu fdati ikunu huma l-ministri li jmexxu lil dan il-pajjiż. Għalhekk kulħadd għandu deċiżjoni importanti x'jieħu se tkun għażla bejn min joffri ċertezza u stabbiltà f'mument diffiċli jew min joffri firda u instabilità. F'mument meta tmexxija għandha tkun iffukata fuq li tieħu deċiżjonijiet importanti. Staqsu lilkom infuskom jekk intomx lesti tieħdu dan ir-riskju. Għalhekk ħbib tiegħi l-enfasi trid tibqa' dwar il-futur.
Għax aħna ngħixu biex infasslu Malta ta' għada, nofru stabilità kif ukoll ċertezza għal pajjiżna. Dak il-futur li se jkompli jarana nibnu pajjiż modern. Kellna sinjal qawwi ieħor din il-ġimgħa hekk kif ir-riformi li qegħdin nagħmlu qed iħallu l-frott. Tajtkom kelma kont illi fil-waqt li nibnu fuq it-tajjeb se nibdlu fejn hemm bżonn. Kellna rapport negattiv tal-Manival li kien ilu jkarkar snin twal u bdilnieh għal wieħed pożittiv. U fl-aħħar jiem l-FATF qaltilna kemm ħdimna u għamilna progress. Minn din l-isfida se noħolqu opportunità. Malta se jkollha timbru ieħor illi hija ġurisdizzjoni serja. U jekk qatt ma waqafna nkunu kburin pajjiżna fi żmien li ġej se nkunu kburin aktar. Fuqhom irridu nibnu dan il-futur sabiħ illi noħolmu għal pajjiżna. Lill-uliedna se nħallulhom ekonomija aktar sostenibbli u vibranti u ambjent isbaħ. Iżda daqskemm irridu nieħdu ħsieb il-futur ta' wliedna, irridu neħdulhom ħsieb ukoll il-preżent. Għalhekk qed nofru viżjoni għal uliedna permezz ta' garanzija tfal. Din hija imnebħa mill-prinċipji illi dan il-partit twilet għalihom. Dak li kull tifel u tifla f'pajjiżna ikollhom l-istess opportunità li jimxu l-qudiem. Irridu Malta isbaħ biex uliedna jikbru f'pajjiż illi joġobhom. Pajjiż isbaħ billi sibna aħna fejn hemm spazji miftuħa se noħolquhom u fejn hemm l-ambjent naturali nindukrawh u nieħdu ħsiebu aktar. Malta sabiħa, il-bażi tal-kwalità tal-ħajja. Però ħbib tiegħi kulħadd jifhem ukoll il-bżonn li l-familja irrid ikollha l-mezzi biex mhux biss tgħix tajjeb, iżda wkoll biex tagħmel dak il-kapriċċ li tista' tistudja, li tista' tiddeverti, li taħdem, li ssiefer, li tista' tilbes tajjeb. Għalhekk aħna qatt ma nżidu l-piżijiet fuq il-familji minflok aħna innaqsu t-taxxi għall-familji. Għalhekk se nżidu Children's Allowance bid-doppju, għalhekk se nżidu l-inward benefit. U l-kuntentezza mbagħad tiġi wkoll meta kulħadd jemmen illi għandu l-istess opportunità. Irridu illi tfal tagħna jkollhom ukoll l-aqwa għodda fil-proċess edukattiv illi tippreparhom għall-futur. Se niżguraw illi kull tifel u tifla jibda jmur l-iskola bl-odda kollha illi hemm bżonn minn tablet sa laptop. Fl-istess ħin ukoll illi jieħdu gost jitalmu u mhux nabbuhom b'homework eċċessiv jew żejjed li joħloq stress akbar fuqhom u fuq il-familja. Nemmnu illi uliedna jrid ikollhom ċans ukoll għall-isport, għall-arti, għall-kultura. Irriduhom jitalmu f'ambjent fejn nagħtu kundizzjonijiet aħjar lill-għalliema li huma il-qalb tal-proċess edukattiv. Din hija l-garanzija għat-tfal u jekk tatuni l-ewwel mandat tiegħi se naħdem b'kemm għandi s-saħħa biex ebda tifel jew tifla ma jaqgħu lura. Ħbib tiegħi hemm min ivvota lil dan il-partit tal-dejjem. U minn dejjem. Fostkom, żgur li hemm min jaf sew kemm batew missirietna biex dan il-pajjiż kiseb rajħ f'idejh.
Litteralment ftit passi l-bot minn hawn minn fejn qegħdin. Kien hemm mirra swat u l-imrar tal-barrani. Dan tafu għaliex biex il-ħaddim Malti seta' jagħmel passi kbar għad-drittijiet tiegħu. Biex kulħadd seta' jkollu sema kbar fit-tmexxija tal-pajjiż. Dan il-partit dejjem wessa il-proċess demokratiku, il-vot lill-mara, il-vot liż-żgħażagħ. U f'din l-elezzjoni se jivvotaw għall-ewwel darba żgħażagħ ta' 16-il sena. Għax aħna qatt ma nistrieħu. Nibqgħu il-moviment tal-bidla u nibqgħu nagħmlu riformi li jimmodernizzaw lil dan il-pajjiż. Intom li kontu dejjem hemm tafu lil min sibtu kontrikom. Meta għamiltu dan staqsu lilkom infuskom jekk illum min sibtu kontrikom dakinhar ħaqqux l-approvazzjoni tagħkom, ħaqqux li tibqgħu id-dar biex ikun kuntentu. Hemm imbagħad dawk illi vvutawna għall-ewwel darba fl-aħħar żewġ elezzjonijiet. M'hemmx dubju li hemm ħafna biex tkunu kburin. Bl-għażla tagħkom tajtu ħajja aħjar lil ħafna f'dan il-pajjiż. Meta naqadtu ma' dawk li dejjem ivvotaw lil Partit Laburista tajtu ċans lil dan il-pajjiż biex jikber, isaħħaħ id-drittijiet ċivili u joħloq ġid illi laħaq aktar nies. Mingħajrkom kollha ma kienx ikollna childcare b'xejn, mingħajrkom kollha ma kienx ikollna l-akbar proġetti infrastrutturali fl-istorja, mingħajrkom kollha ma kollniex innaqsu l-faqar u nżidu l-pensjonijiet. Dan kollu grazzi għalikom kollha. U iva, kien hemm momenti fejn stajna konna aħjar, anzi, ġieli stajna konna aħjar ħafna. Għal dawk il-momenti intom ma taħtu xejn. F'Jannar ta' sentejn ilu dħalt għat-tmexxija ta' dan il-partit f'opportunità biex nitalmu minn dawk il-momenti. Ma kontx perfett lanqas, iżda flimkien ħadna deċiżjonijiet qiebsa u kuraġġużi biex nindirizzaw dawk in-nuqqasijiet. Issa huwa l-mument tal-futur. Għalhekk neħtieġkom miegħi f'dawn l-20 jum illi baqa' għax hemm bżonn min jemmen fit-tajjeb illi jagħmel dan il-pajjiż biex inkomplu nibnu fuqu. Lil dawk li qed iħarsu lejna għax huma iddiżappuntati bil-mod kif il-Partit Nazzjonalista falla u jibqa' jfalli milli jqum għall-okkażjoni, nistedinhom iħarsu sew lejn dak li qed nofru. Iżda mhux biss. U rejna sal-biraħ stess fis-Sannata Għawdex li l-għajta tagħna hija stedina ċara l kulħadd biex jaħdem għar-raħal tiegħu, għas-soċjetà u għall-pajjiżu. Għalhekk Malta flimkien dawk li dejjem kienu mal-Partit Laburista, dawk li naqdu fil-moviment, dawk li se jivvutaw għall-ewwel darba flimkien nagħmlu Team Malta. Ma'kom irrid naħdem biex nilħqu l-aspirazzjonijiet ġodda ta' dan il-pajjiż. Din il-ġimgħa mort il-Junior College iltqajt ma' tant żgħażagħ li flimkien tkellimna dwar x'futur irridu għal pajjiżna.
Zazax li jridu l-vuċi tagħhom tinstema' aktar. Iva, il-vot 16 se jagħti saħħa akbar lill-vuċi tagħkom. Naqbel magħkom. Naqbel magħkom li l-vuċi tagħkom trid tkun protagonista fil-ħajja ta' kuljum, fid-deċiżjonijiet kollha illi rridu nieħdu, billi nieħdu ħsieb l-ambjent, billi s-saħħa mentali tkun priorità akbar, billi ma naċċettawx l-status quo. Jekk ma jkunx hekk jitlef il-pajjiż. Il-Junior College mort biex nisma'. U l-messaġġ li ħallejt maż-żgħażagħ tagħna kien irrid nisma' minn għandkom. Il-futur tagħkom smaj dwar kollox, studenti li jkellmuk fuq l-isfida tal-għolja tal-ħajja, fuq l-ambjent, dwar ir-riformi li jridu għażmien li ġej. Tkellimna dwar l-isport, dwar il-kultura, dwar l-arti, dwar tant suġġetti oħra. Kont ċar ħafna magħhom. Kunu intom il-qalb tħabbat ta' dawn ir-riformi. Aħna lodda fidejkom biex inwettqu dan kollu għaliex għandna l-kredibilità illi nwettqu. U żgur li ndunajtu x'qed jippruvaw jagħmlu tan-naħa l-oħra. Iridu jġelukom temmu li l-elezzjoni tas-26 ta' Marzu li qed jgħidu mhux se tbiddel wisq din. Min irid iġiel lill-poplu jemmen li jista' jibqa' d-dar. Għax deċiżjoni lest qed jgħidu. Għax hawn minnu lest, wifhmuha din, hawn minnu lest li kull vot li ma jintefax fil-kaxxa jinterpretah bħala vot favorih. Min irid jagħmel l-għażla favur Malta flimkien fis-26 ta' Marzu irid jivvota għaliha b'mod ċar u b'saħħtu u se naħdmu aktar biex nofru pajjiż aħjar milli għandna diġà. Żidna l-pensjonijiet u se nżiduhom aktar. Żidna l-istipendji u se nerġgħu nżiduhom b'aktar. Naqqasna t-taxxi u se nerġgħu innaqsuhom. Għenna lin-negozji u se ngħinuhom biex jikbru aktar. Daħħalna lil-work benefit u se nibqgħu insaħħuh hekk kif żidna iċ-children's allowance issa se naraw li din tkun l-aktar żieda illi jkollha effett. Għalhekk magħna tafu fejn qegħdin. Għaliex wettaqna dak illi proponejna u din id-darba qegħdin nipproponu aktar. U qed nipproponu fuq il-prijoritajiet ġodda illi hemm fil-viżjoni tagħna li niġbora fi 3 tanijiet. Malta isbaħ, Malta ta' opportunitajiet u Malta fejn tgħix kwalità ta' ħajja aħjar. Immaġinaw ftit kemm nistgħu nimxu l-qudiem jekk il-pjan li qed impoġġu qudiemkom isir realtà. Għalhekk ejja biex dan il-pjan naħdmu għalih flimkien. Malta flimkien, Malta maquda, Malta flimkien b'ambjent isbaħ, Malta flimkien pagi aħjar, Malta flimkien pensjonijiet aqwa, Malta flimkien b'stipendji ogħla, Malta flimkien b'negozji li jaħdmu aktar, Malta flimkien b'ħaddiema kuntenti, Malta flimkien il-futur sabiħ. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela. Nistieden ukoll sabiex tingħaqad miegħu
Ministru Dr. Lydia Abela. What you really feel inside, so put 'em up tonight. We can walk together with our hands up in the Nselmu wkoll id-Deputat Prim Ministru Ministru Nafta Chris Fern. We can come together, we won't give up on the fight. So put 'em up. Tingħaqad magħhom ukoll il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Attart. What we're really living for. Sinjuri, Going out from the streets. il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Get ready for more. So put 'em up tonight. We can walk together with our hands up in the sky. So put 'em up tonight. We can come together, we won't give up on the fight. So put 'em up. Keep holding Team Malta fil-padiljun tal-ħaxtit. Grazzi poplu Malti wawxi, il-Prim Ministru ta' Malta, il-mara tiegħu Lydia Abela. Team Malta, Malta flimkien. We can walk together with our hands up in the sky. So put 'em up tonight. We can come together, we won't give up on the fight. So put 'em up tonight. We can walk together with our hands up in the sky. So put 'em up tonight. We can come together, we won't give up on the fight. So put 'em up. Sinjuri u telespettaturi, nixtiequkom sabiex tkomplu segwu l-istazzjonijiet 1 għad komplija tal-maratona ġbir ta' fondi. Nistidinkom il-ġdid sabiex issegwu il-video, il-filmat uffiċjali ta' Malta flimkien. It-tema Maltija, it-tema tal-kampanja elettorali u flimkien ingawdu dan il-ġmil mużikali u dan il-filmat sabiħ fil-waqt li naraw li l-Prim Ministru ta' Malta ħireġ minn din l-attività biex aktar tard jingħaqad magħna fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun u nkomplu din il-maratona ġbir ta' fondi. Grazzi li kontu magħna fil-padiljun tal-ħaġdid, niltaqgħu il-ħadd li ġej f'attività ikbar fi Pjazza Tridoni, il-Belt Valletta. Sinjuri, grazzi minna tiegħi, il-kumplament tal-ħadd tajjeb, insegwu flimkien il-filmat Malta flimkien. Grazzi lil kulħadd. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien libna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qoddim, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna.
Sengawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida.